Il-familji l-anzjani żgħażagħ u l-ħaddiema mhux ilaħħqu sal-aħħar tax-xahar. Kulħadd trid iħoss id-daqqa tal-għoli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet. Iżda, il-gvern għażel li minflok jgħin liċ-ċittadin Malti iberbaq il-miljuni fuq il-barranin ta' Vital Stewart. Da qalu Bernard Grech il-ħadd filgħodu meta kien qed jindirizza l-laqgħa ta' dijalogu li saret fil-Belt Valletta bħala parti mill-kampanja għalik bitħejja l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Bil-kap ta' Parti Nazzjonalista jappella sabiex il-Gvern ta' Roberta Bela jassigura li l-inkjesta maġisterjali li saret brabta mal-Vitis tiġi pubblikata minnu fiha ħalli n-nies ikunu jafu l-verità kollha u jieħdu lura l-miljuni ta' euro li berbqu dawn il-barranin b'kollużjoni mal-Gvern. Hemm bżonn li tiġi ippubblikata l-inkjesta maġisterjali minnu fih għaliex il-poplu għandu dritt illi jkun jaf il-verità kollha issa qabel għada ippubblika l-inkjesta maġisterjali kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif ministri tal-Kabinett u anke membri tiegħu fil-lokalitajiet insew kompletament lill-poplu Malti, b'riżultat li l-Gvern ħalla pajjiż f'telqa kbira. Kontrast il-Partit Nazzjonalista ilu snin jaħdem favur iċ-ċittadini biex jassigura li jieħdu dak li hu tagħhom bidritt. Kif jista' ikun ikkonċentrat fuq id-diffikultajiet tiegħek? Min wedek l-istabbilità u tak terremot fil-prezzijiet dejjem jolew. Min wedek serħan il-moħħ u wedek politika illi tkun aħjar u minflok tak politika tal-biża' u tat-teddid. Issa anki tal-maġistrati u l-imħalfin tagħna. Kif jista' jagħti kasek min nesa l-istudenti moħħlin fit-traffiku? Kien hawnhekk fejn Bernard Grech appella biex il-Gvern ta' Roberta Bela josif flus il-poplu Malti Wawġi. Flok nonfqu l-400 miljun biex nagħtuhom lil ħallelin kriminali li intom kompliċi magħhom, miskom qassamtuhom lin-nies. U mhux 50 euro, 60 euro, 80 euro kontu tuhom imma tal-inqas 2000 euro kull wieħed. Bl-appell jibqa' wieħed. Fit-8 ta' Ġunju ejna biex nagħtu tama lilek, ejna inkomplu insostnu il-vuċi tiegħek. Tina l-opportunità naħdmu iktar għalik, tina l-onur inkunu hemm għalik. Fit-triq tiegħek, fil-belt jew raħal tiegħek, fil-Malta u għawdex tiegħek, fl-Ewropa tiegħek dejjem u dejjem għalik. Fl-attività tal-Bent, l-MP u kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Casa qal li f'pajjiżna hawn teddida fuq il-ġustizzja u fakkar li l-inkjesta mistennija tikkonferma li nsterqu l-miljuni ta' euro minħal il-poplu Malti Wawġi u propju għalhekk tenna l-appell biex din l-inkjesta ssir pubblika ħalli toħroġ il-verità sieħa. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Mirjana Testaferrata Denoto qalet li d-drittijiet tan-nies kollha għandhom jiġu irrispettati sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikun assigurat li kulħadd jiġi trattat indas. Inkoraġġiet li żgħażagħ biex isemmaw leħinhom b'mod speċjali fl-għażla ta' kandidati li lesti jaħdmu favur l-ambjent ta' ġenerazzjonijiet futuri. Il-Minority Leader tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta Christian Mikallef fakkar kif il-Belt ilha 5 snin bitmexxija laburista perjodu li ġab miegħu ħafna problemi kemm residenti kif ukoll assidin tal-ħwienet u għalhekk appella b'saħħa biex kull persuna toħroġ tivvota l-kandidati nazzjonalisti li kapaċi jmexxu lill-Belt Kapitali verament għal ġid taċ-ċittadini.